Radju Marija jippreżenta Madre Teresa, profeta ta' żminna. Programm dwar l-ispiritwalità ta' Madre Teresa ta' Kalkutta. Jien, Dr. Andrew, nistiednek għas-sitt programm mis-sensiela Madre Teresa, profeta ta' żminna. Fl-1979 il-Kumitat Norveġiż għall-Premju Nobel iddeċida li jagħti il-Premju Nobel għall-Paċi lil Madre Teresa. Bloti ta' dan il-premju, il-Kumitat rid jagħti għarfien għax-xogħol li Madre Teresa kienet qed twettaq biex ittaffi t-tbatija ta' l-umanità. Il-Kumitat rid ukoll jagħmel enfasi u jiġbed l-attenzjoni tad-dinja għal liema mod u bliema spirtu Madre Teresa kienet qed twettaq dan ix-xogħol ta' fejda. Xi ħaġa li laqtet il-Kumitat Norveġiż li innomina lil din is-soru għal dan il-premju daqshekk prestiġjuż huwa r-rispett u d-dinjità lejn kull persuna umana. L-aktar dawk weħidhom minsija, imwarba u mitluqa u speċjalment ma' dawk li qed imutu. Meta Madre Teresa attendiet iċ-ċerimonja tal-loti tal-Premju Nobel ġol Norveġja, hija kienet għamlitha ċara li kienet qed tiġbor dan il-premju mhux f'isimha, imma f'isem il-fqar li magħhom kienet taħdem. Ġest li ħalla impressjoni fuq daw kollha li kienu qegħdin isegwu iċ-ċerimonja. Ħanisimgħu silta bid-diskors tagħha li kienet għamlet meta ġabret dan il-premju. Il-Premju Nobel għall-Paċi. Today, when I have received this award, I personally am most unworthy. And I, having avowed poverty, to be able to understand the poor, I choose the poverty of our poor people. But I am grateful and I'm very happy to receive it in the name of the hungry, of the naked, of the homeless, of the crippled, of the blind, of the lepers, of all those people who feel unwanted, unloved, uncared, throwaway of the society, people who have become a burden to the society and are shunned by everybody. In their name. And I'm sure this award is going to bring an understanding love between the rich and the poor. And this is what Jesus has insisted so much. That's why Jesus came on earth to proclaim the good news to the poor. And through this award, and through all of us gathered here together, we are wanting to proclaim the good news to the poor, that God loves them, that we love them, that they are somebody to us, that they too have been created by the same loving hand of God to love and to be loved.
Dan il-ġest ħalla impressjoni fuq l-editur tal-magazine prestiġjuż Amerikan Life. Philip P. Cunard Jr., l-editur ta' dan il-magazine Live, baqa' milqut meta sema li Madre Teresa aċċettat dan il-premju mhux f'isimha imma f'isem il-fqar. Fil-fatt ftit wara il-revista Live qabdet lil fotografa magħrufa Mary Ellen Mark biex tmur l-Indja u tiddokumenta permezz tar-ritratti id-dinja ta' din il-qaddisa mixja fl-art, Madre Teresa. Ħanisimgħu l-editorjal tal-magazine Live meta ħareġ dan l-artiklu. Meta f'Diċembru tal-1979 Madre Teresa aċċettat il-Premju Nobel għall-Paċi, l-organizzaturi ħejjew ikla festin biex jifirħula. Kellhom jattendu biss madwar 135 persuna. Madre Teresa ma aċċettax. Minflok urid ix-xewqa li l-ispiża tal-ikla li kienet tlaħħaq madwar is-7,000 euro tintbagħat f'waħda mill-missjonijiet tagħha f'Kalkutta fejn b'dik is-somma setet titma' 400 persuna għal sena sħiħa. Dan il-ġest ħalla impressjoni fuq Philip B. Cunard Jr., l-editur tal-magazine prestiġjuż Amerikan Life. U baqa' impressjonat meta sema lil Madre Teresa tgħid li aċċettat li tieħu l-Premju Nobel biss għax aċċettatu f'isem dawk bil-ġuħ, l-arwenin, dawk li m'għandhomx fejn joqogħdu, f'isem l-omja, il-lebrużi, dawk kollha li jħossuhom minsija u mwarba, dawk mingħajr imħabba u dawk li ħadd ma jieħu ħsiebhom fis-soċjetà li ngħixu. Ftit wara, ir-rivista Life talbet lil Mary Ellen Mark, fotografu magħrufa biex tiddokumenta permezz tar-ritratti id-dinja ta' din il-qaddisa mixja fl-art, Madre Teresa. Meta Mary Ellen Mark iltaqet għall-ewwel darba ma' Madre Teresa, mill-ewwel laqtitha l-ħlewwa u t-tenerezza ta' din il-mara, rebbieħa tal-Premju Nobel għall-Paċi. Madankollu, Mary Ellen indunat ukoll li wara l-ħlewwa u t-tenerezza ta' din is-soru kien hemm mara rasa jibsa, determinata, li taf xi trid u taf fejn trid tasal akkosta kollox. Le, minix lesta li miss Lebrus għal 1000 sterlina kienet qaltilha Madre Teresa. Madankollu, għall-imħabba ta' Alla, iva, lesta nagħmel dana kollu. Għal-bidu, għat-talba ta' Mary Ellen biex tieħu xi ritratti tax-xogħol li qed twettaq, Madre Teresa urid biċ-ċar li ma ħaditx pjaċir li se jkollha fotografu tiġri waraja il-ġurnata kollha. Għal Madre Teresa il-ħin huwa wisq prezzjuż. Iżda meta Mary Ellen u l-Aġenzija tagħha f'New Delhi baqgħu jinsistu, il-bibien tal-missjonarji tal-karità infetħu beraħ. Ġewwa, Mary Ellen sabet xeni li wieħed diffiċli jista' jiddiskrivi.
mal-ħsejjes, mal-irwejjaħ u l-intejjen li kien hemm ġew, jiskoprit ukoll ġesti ta' ġentilezza, imħabba u paċenzja li ma tfissirhomx. Dan kollu fil-waqt li Teresa u s-segwaċi tagħha kienu jkunu jieħdu ħsieb il-morda, l-omja, nies b'mart mentali u l-aktar u b'mod speċjali dawk li jkunu għadhom kemm inġabru mit-toroq għax ikunu waslu fit-tmiem ta' ħajjithom. Biex ngħid storja permezz tar-ritratti, lesta biex naffaċċja kull sitwazzjoni, anke diffiċli jew perikoluża. Qalet Mary Ellen. Spiss ninħeba wara l-kamera l-protezzjoni u l-ken u biex inżomm ċerta distanza minn dak li qed jiġri qudiemi. Fotografu donnu qed tiħares lejn storja minn tieqa. Imma hi tgħid li għal din il-biċċa xogħol speċifika li tieħu ritratti tax-xogħol li kienet qed tagħmel Madre Teresa f'sitwazzjonijiet diffiċli kważi impossibbli kienet differenti. Għal xi raġuni l-istorja kollha ma kisritnix emozjonalment. Il-ħidma ta' Mader Teresa mal-fqar mhix esperjenza bla tama. Xejn ma jitaqtih il-qalb jew tal-biża'. Mary Ellen kompli tirrakkonta. F'ħajti ħdimt f'ħafna sitwazzjonijiet imwera, bħal meta ħadt ritratti għal ktieb li kien jitkellem dwar l-istat ta' sptar mentali ġewwa fl-Istati Uniti. Jew meta segwejt storja fuq id-drogati li kienu ħolqu ġewwa qalbi sens kbir ta' disperazzjoni u dwejja. Iżda meta mort għand Madre Teresa, fejn il-kura jidaqseg bażika u primittiva, sib tant jubija u tama. In-nies fqar huma mħeġġa u mejjuna biex jgħixu sal-aħħar mument b'dinjità. L-aktar l-impressjonani u bqajt nos kien li f'sitwazzjonijiet daqshekk iddisprati u mudlama hawn minnu daqshekk twajjeb u iva, kuraġġuż. Fi żmien meta l-aħbarijiet jiffukaw l-aktar fuq disperazzjoni, jew reba, jew vjolenza, storja fuq kuraġġ straordinarju ta' din il-mara twajba bl-isem ta' Madre Teresa iddawwa l-biżbuħija lil dawn il-paġni tal-magazzin. Dak kien l-editorjal tal-magazin Live ta' Lulju tal-1980 jitkellem fuq ix-xogħol ta' fida ta' Madre Teresa. Il-vuċi kienet ta' Twani Spanjol. Kif issa drajtu f'dan il-programm dejjem jagħmel l-intervent tiegħu Paolo Ketkuti, Ġiżwita, persuna li kellha xorti taħdem mill-viċin ma' Madre Teresa. Illum ser ikellimna fuq il-fiduċja sħiħa li din is-soru kellha falla. Madre Teresa qatt ma għamlet kondizzjoni lill-Alla. Għalhekk labes fideh. Littra ta' mħabba Alla jrid jiktibha, mhux aħna. U Madre Teresa kienet dik illi dina il-fiduċja u t-tama tagħha kienet tagħmilha li kapaċi tkun serena fiċ-ċirkostanzi kollha.
U allura xuħut jaħsbu li kienet imprudenti. U ġifiri ma sib li kienet dejjem prudenti 100%. Kien hemm momenti meta hija setet kienet iktar għalija, tamlin ma li bħal kull bnedem ieħor. Imma ma jfissirx li għaliex hija ma kienx dejjem 100% perfetta, ġifieri ma kienx qaddisa. L-qudusija mhix il-perfezzjoni, l-qudusija hija l-imħabba sħiħa. U minnu dajjeb jista' jħobb mod sħiħ. Mhux mod perfett, imma mod sħiħ. Għax hekk tifel jagħtik ħelwa qed jagħtik qalbu, mhux jagħtik mitlira biex jgħidlek isma' imħabba perfetta. Ġifiri, u din għal-miti li Mother Teresa, kienet tgħid daw l-affarijiet. Waħda great love in small things, imħabba kbira fi ħwejjiet żgħar. Mela jiena m'hemmx għalfejn nimpressjona lil ħadd. U l-inqas lil nifsi u l-inqas lil Alla. Jiena ix-xogħol tiegħi mhux li nagħmel affarijiet kbar, imma li npoġġi l-imħabba kollha għal Ġesu, ħobb lil Alla b'qalbek kollha, b'ruħek kollha. Tħobb l-imħabba kollha f'dak li tista' tagħmel. Issa jekk jiena nista' nagħmel nagħmel tu. Jekk nista' nagħmel 5 nagħmel 5. U dina il-kapaċità jinkella dina dan id-donek li tpoġġi qalbek dak illi se jagħmel lil Alla preżenti hija l-imħabba. U allura kienet dejjem dal-aċċent kien jgħinha biex hija tibqa' żgħira. Ma rriditx istituzzjonijiet, ma rriditx tibni sptarijiet. Il-flus ma rriditx illi tagħmel investimenti. Niftakar darba tgħidi li għand tiġi wieħed sinjur titini ħafna flus. Għal-fqar għalli ma sa mhux tmur taqbad tunfoqhom daw ta' għalli ma Teresa qed tgħid. Għalli sa daw poġġihom il-bank. Ħalli inti jkollok il-maxijiet u dejjem ikollok il-flus mbagħad biex tgħin. U qalt li hekk Mother Teresa qalt li I told him no. Thank you. Because I want to remain as free as a bird. Illi jiena nixtieq illi nibqa' ħielsa bħala asfur. Mela jiena m'għandix irbit ma' ebda bank. Ħafna paroli illi da Hitchens dil-kritika li qed nagħmlhom issa juru biss kemm ma jafuhiex Mother Teresa. Allura qed jiġġudikawha bil-kriterji tagħhom. Imma flus kellha u flus ħliet u xi wħud jaraw bħala imprudenza. Darba minnhom kun Kalkutta. U ġew jgħidula Mother, dawk il-containers li waslu fil-port ta' Kalkutta qed jisirquhom kulħadd dieħel u kulħadd jisraq. Ara se tagħmel poġġi xi għassa xi ħaġa biex ma jieħduhomx. Taf x'qalet hi? Qalet dak mhux għall-fqar qegħdin ġew jieħduhom huma. Qed tifhimx libertà, issa aħna rridux imprudenza. Imma tkun altru spirtu ħieles biex inti tgħid isma' mhux jiena ġibt il-ħobs qed nagħtihulek mela allura ħa nagħmel il-ħassa biex inkun jien li nwasslu l-ħobs. Imma dak mhux għalik, issa inti ħadtu inti mingħajr ma għaddejt mill-permess tiegħi.
Għax jiena ma neżistix, li teżisti huwa inti biss. Dik il mħabba vera. Mux se nagħmel jien, imma li inti tieħu dak li għandek bżonn. U hawnhekk naħseb jiena Madre Teresa għandha ħafna x'tallimna. U din il-konkretezza tal-fidi tagħha, daqskemm hija fidi imma fidi għolja ħafna, merfuqa ħafna, nobbli ħafna u profonda ħafna, imma daqshekk ieħor hija fidi sempliċi, bħal di tal-Midalja Mirkoluża, bħal memorare, konna sejrin Ruma fl-imkien kont fil-karozza magħha biex immorru għal-fġili tal-Pentekoste per eżempju, u trafik mhux se naslu fil-ħin. U baqa' bżeti għadli, okay, let's recite the memorare. Memorare huwa talba l-Madonna partikolari, insomma, li hija popolari ħafna mosserijiet ta' Madre Teresa. Ejn il-memorare biex twassalna fil-ħin. Sempliċi ħafna. Ma wasalniex fil-ħin, ma wasalna fil-paċi. Ġifieri dik kienet il-konkretezza tagħha, tal-fidi tagħha, flimkien mal-profondità. Allura kienet din il-konkretezza kienet issib is-sabiħ tagħha u l-qawwa tagħha u l-kobor ta' din il-konkretezza għax kienet dejjem maquda u ħaġa waħda biex ngħidlek hija in-naħa l-oħra tal-munita tal-ispirtu, tal-ispiritwalità u tal-kontemplazzjoni tagħha. U biex nagħlqu nerġgħu nisimgħu lil Madre Teresa tkellimna. St. John says, how can you say that you love God whom you don't see if you do not love your neighbor whom you see? Jesus said, I was hungry and you gave me to eat. Hungry not only for bread, hungry for love, for the word of God, for the tender concern of somebody. Naked, I was naked and you clothed me. Not only with a piece of cloth. Nakedness is that loss of that beautiful human dignity of the child of God, the dignity that have been created to love and to be loved. I was homeless and you took me in, not only for a house made of bricks, I was homeless, unwanted, unloved, a throwaway of society. But today we have right here in our country, we see the poor people, we see the young people with that disease,
unwanted, unloved, a trophy of society, are we there to be that love, that kindness, that thoughtfulness to them, and share with them the terrible pain, the terrible feeling of terrible loneliness, being a throwaway, have no one to be somebody to somebody. This is the nativity of Jesus, being poor, being born as a poor. Wasanna fit-tmiem il-programm tal-lum. Infakrek li f'Malta il-missjonarji tal-karità, jew kif huma magħrufa aħjar is-sorijiet ta' Madri Teresa, jgħixu Bormla, eżattament f'bieb 135 Triq San Pawl, fit-triq qabel tidħol l-isla. Jekk tixtieq issir taf aktar dwarhom u dwar l-ispiritwalità ta' Madri Teresa, kif ukoll jekk tixtieq taħdem magħhom mill-qrib, tista' ċempel fuq 21 66 60 21 21 66 6021 għal aktar informazzjoni. Tajjeb tkun taf ukoll li kull nhar ta' Ħadd fis-6 ta' filgħaxija fil-kappella tal-istess kunvent ikun hemm adorazzjoni ta' siegħa miftuħa għal pubbliku fejn intu wkoll mistieden. Infakrek li il-programm Madri Teresa Profeta ta' Żmienna jixxandar kull nhar ta' Tlieta fit-3:30 ta' wara nofsinhar u ikun imtenni l-4 fit-8 ta' filgħaxija u sbieħ il-ġimgħa fis-2:30 ta' filgħodu. Jiena, Dr. Andrew, insellilek. Infakruk li tista' terġa' tisma' dan il-programm jew programmi oħra f'din is-sensiela fuq il-paġna ta' Facebook Madre Teresa, Profeta ta' Żmienna.